Kulħadd it-tajjeb. Illum 16 ta' Lulju, il-15 il-ħadd ta' żmien ta' matul is-sena. Nilqakom għal din il-qudiesa mill-Knisja ta' Massimiliano Kolbe fil-Qawra. Kolbe kien patri Pollak tal-Ordni tal-Franġiskani Konventwali li offra li jmut minflok missier li kien jinsab fil-kamp tal-konċentrament f'Auschwitz waqt it-tieni Gwerra Dinjija. Fl-1982 ġie kanonizzat qaddis u ddikjarat martri tal-Karità. Jiċċelebra din il-quddiesa tal-lum l-Arċisqof Charles Scicluna flimkien ma' Patri Francis de Guara li huwa r-rettur ta' din il-Knisja. L-isem tal-Missieru tal-Ibnu tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Ħuti jew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u billi ħallejt mirijieti. Tiegħi, bl-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-Anġlu l-Qaddissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej għal-għata. Eħenna lina Alla li jista' kollox jafrinna d-nubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smawiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, irrodulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħid nubiet tad-dinja il-qaħnina, int li tneħħid nubiet tad-dinja il-qattal tagħna. Int li qiegħed fuq l-lemin tal-Missier ħenna lina, għaliex int waħdek qaddis, int waħdek Mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispirtu Santu, fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla int trid turi d-dawl tal-verità tiegħek lil dawk li jitbedu mit-triq it-tajba u bekk tajnhom jerġgħu jisibuha. Għamel li kull min jistqarli u nisrani ibiet minnu kull ma jtebba lil dan l-isem u jfittex biss dak li għamillu ġieħ. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem.
Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajija. Dan jgħid il-mulej: bħalma x-xita u s-silġ jinżlu mis-smawwiet u ma jerġgħux lura mnejn ġew bla ma jsaqqu l-art. Imma jġeluha tnissel u tnibbet u tagħti ż-żerrija lil min jiżra u l-ħobs lil min jiekol. Hekk jiġri minn kelmti, hija toħroġ minn fommi u ma terġax lura vojta, imma tagħmel dak li jogħġob lili u ttemm dak li nkun batta tagħmel. Il-kelma tal-mulej irroddu ħaj lill-Alla. Salm responsorjali. Iż-żerrija waqgħet far tajba u għamlet il-frott. Flimkien, iż-żerrija waqgħet far tajba u għamlet il-frott. Inti żżur l-art u ssaqqija u tagħniha bil-ġid tiegħek. Il-wied ta' Alla mimli bl-ilma, il-qamħ tagħhom ħejjejtilhom. Flimkien, iż-żerrija waqgħet far tajba u għamlet il-frott. Hekk kient tħejja, is-saqqija irraddiet u twitti t-tub tagħha. Bl-irxiex trattaba u tberkilha żriera. Fawwart is-sena bitjubitek, triqatek bil-ġid joqtru. Flimkien, iż-żerrija waqgħet far tajba u għamlet il-frott. Joqtru bin-nida il-merat tad-deżert u bil-ferħ jitħażmu l-għoljiet. Il-merat jimtlow bl-imrieħel. Il-widin jinksow bil-qamħ, jgħid il-kol u jannu bil-fer. Flimkien, iż-żerrija waqgħet far tajba u għamlet il-frott. Qari mill-ktieb qari mill-littera ta' San Pawla Apostlu lir-Rumani. Ħuti, jien għadni perswas li d-batijiet ta' issa ma għandhom xejn x'jaqsmu mal-glorja li għad trid tidher fina. Il-ħlejjaq kollha qegħdin jistennew ħerqana ir-rivoluzzjoni ta' Wlied Alla, għax il-ħolqien jinsab taħt il-fruwa. Mhux mir-rajħ, imma minħabba dak li xeħtu taħta, bit-tama li l-ħlejja huma wkoll qed ikunu meħlusa mill-jasar tat-taħsib u jiksbu l-ħelsien tal-glorja ta' Wlied Alla. Aħna nafu li l-ħolqien kollu għandu sissa jitnija bl-uġieħ tal-ħlas. U mhux biss, imma wkoll għandna l-ewwel frott tal-Ispirtu. Aħna wkoll nitnieħdu fina nfusna waqt li nistennew l-adozzjoni ta' wlied, il-fidwa ta' ġisimna. Il-kelma tal-mulej. Iż-żerrija il-kelma tal-Alla u l-bidwi hu Kristu. Kull min isib lilu għandu l-ħajja ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Dakinhar Ġesu ħareġ mid-dar, mar f'xatt il-baħar u għadd bil-qiegħda hemm. Inġabru madwaru folol kbar ta' nies li kellu jitla fuq dajsa u jinżel bil-qiegħda fiha.
In-nies għadu l-koll wifqa fuq ix-xatt u hu beda jkellimhom fuq bosta ħwejjeġ bil-paraboli. U qalilhom: darba wieħed bidwi ħareġ jiżra. Huwa u jiżra xi żerrijat waqgħu mal-mogħdija. Ġew l-għasafar u naqruhom kollha. Oħrajn waqgħu f'art kollha blat, fejn ma kienx hemm wisq ħamrija u malajr nibtu, għax il-ħamrija ma kienitx fonda. Iżda mbagħad telet ix-xemx u nħarqu u nixfu, għax ma kellhomx xeruq. Oħrajn waqgħu qalb ix-xewk u x-xewk kiber magħhom u ħonoqhom. Imma oħrajn waqgħu f'art tajba u għamlu l-frott minn 100, minn 60 u minn 30. Min għandu id-dnejn ħajjisma'. Resqu lejh id-dixxipli u staqsew: għaliex tkellimhom bil-paraboli? U weġibhom: għax lilkom ingħata li tarfu l-misteri tas-saltna tas-smewiet. Iżda lilhom dan ma kienx mogħti. Għax kull min għandu jingħatalu u jkollu iżjed ukoll, iżda min m'għandux jitteħidlu saħansitra dak li għandu. Jien għalhekk inkellimhom bil-paraboli għax iħarsu kemm iħarsu ma jarawx u jisimgħu kemm jisimgħu ma jifhmux. U hekk isseħħ fihom il-profeta ta' Iżajja illi jgħid: tisimgħu kemm tisimgħu ma tifhmux, tħarsu kemm tħarsu ma tarawx, għax il-qalb ta' din il-poplu twebset. Kienu tqal biex jisimgħu b'widnejhom u għalqu għajnejhom. Li ma jmorrux jaraw b'għajnejhom u jisimgħu b'widnejhom u jifhmu b'moħħhom u hekk ibidlu ħajjithom u jiena infejjaqhom. Iżda intom ħejjin għajnejkom għaliex qegħdin jaraw, ħejjin widnejkom għaliex qegħdin jisimgħu. Tassew ngħidilkom li bosta profeti u nies ġusti xtaqu jaraw dak li qegħdin taraw intom u ma rawx, u jisimgħu dak li qegħdin tisimgħu intom u ma semgħux. Mela isimgħuha intom il-parabbola ta' dak li ħareġ jiżra. Kull min jisma' il-kelma tas-saltna u ma jifhimix, jersaq il-ħażin u jisraqlu dak li jkun inżera f'qalbu. Dan huwa dak li nżera fil-mogħdija. Dak li nżera f'art kollha blat huwa dak li jisma' l-kelma u jilqaħħa minnu fih bil-ferħ, imma għeruq ma jkollux fih innifsu u għalhekk ftit idum. Imbagħad jiġi fuq l-awċ jew isib minħabtu minħabba l-kelma u malajr jitfixkel. Dak li nżera qalb ix-xewk u dak li jisma' l-kelma, iżda l-inkwit żejjed għal ħwejjeġ tad-dinja u l-ġibda għal ġid tal-art joħonqulu l-kelma li għalhekk ma tagħmilx frott. Dak imbagħad li nżera f'art tajba huwa dak li jisma' l-kelma u jifhimha u tassew jagħmel il-frott. Dan jagħmel 100, dak 60 u l-ieħor 30. Il-kelma tal-mulej. U waħda mill-ċirkostanzi fejn Ġesu stess jispjega it-tifsira l-parabbola tiegħu u jgħidilna wkoll għaliex jitkellem bil-parabboli minnhom jitkellem dwar wħud min-nies ta' żmienu li kellhom jgħidu stess qalbhom jiebsa. L-ewwel talba li nagħmlu llum fid-dawl tal-kelma tiegħu hija li l-mulej irrattab il-qalb tagħna. Irrattab il-qalb tagħna għal xulxin u fuq kollox għall-kelma tiegħu li tistedinna inħobbu lil xulxin, nifhmu lil xulxin u ngħadru lil xulxin. Il-qalb ta' dan il-poplu twebset jgħid. Kienu tqal biex jisimgħu b'widnejhom
u għalqu għajnejhom. Tkun traġedja lina l-Maltin jekk aħna nsiru poplu b'qalb jibsa li m'għandniex ħniena ma' xulxin jew ma' min iżurna, m'għandniex sens ta' modrija u ta' maħfra. Dik hija l-qalb jibsa li tweġġa' lil Mulej li ħalaqna u lilna wkoll tweġġa' lilna nfusna. U fil-fatt Ġesu għalkemm jitkellem fuq it-tixbiet taż-żerriegħa u tal-ħamrija, imma għal darba darbtejn jitkellem dwar il-qalb. Mela jsimgħu intom il-parabola ta' dak li ħareġ jiżra u jispjegalna x'rid jgħid. Bil-parabola ta' dak li ħareġ jiżra ipoġġi ż-żerriegħa taqa' fuq art iebsa jew inkella art mimlija xewk, jew inkella art li mhix fonda ħafna u kultant ukoll f'art tajba u jispjega. U għall-ewwel kategorija jgħid kull min jisma' l-kelma tas-saltna u ma jifhimiex, dan huwa dak li nżera mal-mogħdija, jiġifieri f'art imbatma li m'għandekx ċans li żerriegħa tikber fiha. U jgħid jersaq il-ħażin u jisraqlu dak li jkun inżera f'qalbu. Mela l-Mulej meta jagħtina l-kelma tiegħu ħobb il-lajrek, aħfel il-ledewa tiegħek, imberkin dawk li juru ħniena, dawn huma l-kliem ta' Ġesu li il-Mulej jiżra fil-qalb tagħna. Imma fil-qalb tagħna, il-ħamrija l-qalb tagħna. U irridu nammettu wkoll li jekk il-qalb tagħna tixrif u tibbies, il-kelma tiegħu mhux se tagħmel frott fina. Sal-Mulej jagħtina din il-parabola wkoll biex jallimna nieħdu paċenzja b'xulxin u bina nfusna. Kultant nisma' l-ġenituri jgħiduli, imma fader jiena li tfal tiegħi għallimthom sewwa ma jridu jafu b'xejn. All-right, inti żrajt żerriegħa. Issa tistenna li il-ħamrija tal-qalb ta' wliedek tan-neputijiet tiegħek minn xierfa tirtab xi ftit. Il-Mulej se jkompli anke permezz tagħna l-aħwa, se jkompli jagħti ż-żerriegħa tal-kelma tiegħu, dak il-parir, dik it-twissija ħelwa, dik iċ-ċanfira mingħajr rabja ninsisti, għax inkella minflok niżergħu iż-żerriegħa tajba, niżergħu il-ħurrieq. U inti trid tistenna bħalma jaf jistenna l-Mulej. Jgħid tara jiena nitfa' żerriegħa tal-kelma tiegħi, imma mhux dejjem tikber. Issa dan il-Mulej tal-aħwa. Dan is-Sinjur Alla li jgħid il-kelma tiegħi bħalma smajna fil-profezija ta' Iżajja fl-ewwel qari. Ma toħroġ minn għandi u ma tagħmilx frott, imma ma qalx meta jew kemm iridu nistennew. Ma naqtgħu qalbna qatt. Bħala komunità aħna rridu nitolbuh, Mulej radbilna qalbna biex fil-qalb tagħna il-kelma tiegħek tagħmel il-frott. Imma wkoll tina sens ta' realiżmu, sens ta' paċenzja. Tafx nitolbu ħafna li aħna il-qalb ibsa tagħna jrattabina. Kultant irrattabina biċ-ċirkustanza tal-ħajja ta' minn għalik kollox ikun sejjer bwartu żgħar u jiġri xi ħaġa u l-ħajja tinbidel mill-lejl għan-nar. X'se tagħmel? Twebbes qalbek? Jew inkella tgħidlu Mulej jien mhux qed nifhem, imma se nafda fik. Anke Pawlu l-Apostlu missiena fit-tinqari jitkellem dwar proċess li fih id-batija. Din is-silta li qrajna llum fit-tinqari hija pjuttost waħda mis-siltiet li żjed diffiċli li kiteb San Pawl. Wara kollox San Pietru fuq il-kitba tal-Apostlu missiena qal mhux dejjem tista' tifhimha, jir maħniex weħedna. Imma qed jgħid anke l-ħolqien, anke dak li ħalaq Alla li hu tajjeb, irid jgħaddi minn proċess kultant ta' tbatija biex jilħaq il-maturità tiegħu.
Intom għawraw iż-żgħażagħ jikbru. Daqqa bil-geddum, daqqa bil-bnazzi, daqqa riħ isfel, daqqa riħ fuq, mhux il-koll għaddejna minn dal-istaġun tal-ħajja aħna. U jkunu qegħdin jimmaturaw bil-mod il-mod, proċess ta' tbatija. Wa kollox kull wieħed waħda minna biex twilidna ma ddejniex mill-proċess li l-ommijiet tagħna sewa ħafna flus biex ma ngħidx ħafna tbatija. Il-proċess ta' bidu ġdid. U għalhekk nitolbu ħafna wkoll biex qatt ma naqtgħu qalbna. Il-kelma ta' Alla llum li qed tiġbiha li Ġesu jagħti lin-nies ta' madwaru bistedina tkomplux twebsu qalbkom. Jiena nixtieq li tbidlu ħajjitkom u jiena nfejjaqkom kemm sabiħa din l-espressjoni ta' Ġesu llum. Imma jilmenta. Għandhom għajnejn u ma jarawx, għandhom widnejn ma jisimgħux. Għax ma jridux. Ma jifhmux moħħhom. U hekk inkun nista' ibidlu ħajjithom u nfejjaqhom. Jew nitolbu fuq pajjiżna wkoll biex aħna bħala individwi, bħala soċjetà, il-mulej isib fina poplu li lest li jara, li jisma, li jifhem, biex inbidlu ħajjitna l-aħjar u l-mulej ifejjaqna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu, Iben waħdini ta' Alla, imnissem minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben. Li hu meqjum u mweġġa' flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem f'omm il-profeti. U fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqar ma' mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Fid-dawl ta' din il-kelma tal-Alla ħuti ejjew nitolbu biex il-mulej irrattab il-qalb ta' kull wieħed u waħda minna. Nitolbu. Nitolbu għall-Lusija tiegħu il-Papa Franġisku biex il-mulej jinqeda bih u jagħtih ħafna paċenzja, ħafna saħħa, ħafna għaqal. Nitolbu. Nitolbu għall-familji tagħna biex ikunu art fejn il-qalb tirtab, nisimgħu l-xulxin, inħarsu bi ħars ta' ħniena lejn xulxin u nużaw paċenzja kbira ma' xulxin. Nitolbu. Nitolbu għall-predikaturi tagħna għal kull min iwassal il-kelma ta' Ġesu biex qatt ma jaqta' qalbu meta ma jirnexxulux jara l-frott malajr. Nitolbu. Nitolbu għal minu imħasseb jew nkella mtaqqal bix-xewk tal-ħajja
biex il-mulej fil-ħna tiegħu jeħilsu minn kull tip ta' ansjetà. Nitolbu. Nitolbu għal-morda tagħna biex il-mulej jagħtihom faraġġ u qawwa fid-dulur u d-batija tagħhom. Nitolbu. Nitolbu għal-mejtin eżis tagħna biex int mulej tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu. Fir-rida tiegħek mulej ilqa' talbit tagħna u għamel il-frott meħtieġ fina biex ngħixu ħienja fik bi Kristu Sidna. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Ħares mulejn lejn l-offerti li l-Knisja qiegħda tagħmillek hija u titolbok u għamel lill-poplu fidil tiegħek jieħu minnhom is-saħħa biex jikber fil-qdusija bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr. Għax int fil-ħina tiegħek hekk ħabbejt lid-dinja li battilna lil ibnek il-waħdini biex jifdina. U ridtu jsir bniedem bħalna f'kollox minn barra dnub. Biex hekk tħobb fina dak li ħabbejt fih u bl-ubbidenza tiegħu ksibna mill-ġdid id-doni li konna tlifna bid-diżubbidjenza tagħna. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġlu l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u b'feħ kbir intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti. Ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli tas-smewit. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-oli tas-smewit. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Ħaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn raj ibati, ħal-ħobs, ratti l-ħajr qasam tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kullu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratti l-ħajr. Tali d-disċipli tiegħu qal: ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi.
danu l-misteru tal-fidi. Nħabru mew tiegħek mulej, nxandru bil-fer il-qawmin tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glor. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xorġbok tilqana hawn qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Veġni Mqazzo Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, ma' San Franġisku Santa Chiara, ma' San Massimiliano Maria Kolbe, mal-Apostli u l-Qaddissin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowit jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li tritint kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum ħatina llum. Aħfrinna l-nubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi-żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna, Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat l-apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn ġnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li jien trid fiha, int li tarxu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja għatina. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni meħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħed nubiet tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisolix li tidħol ta' is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun fejha.
nitolbu. Irċivejna mulej id-doni tiegħek, nitolbuk li nersqu sikwit lejn dan is-sagrament biex ikabbar fina l-qawwa tas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Nixtieq nirringrazzja ħafna l-patrijiet Franġiskani konventwali, lilek provinċjal Father Colin, u wkoll ir-rettur ta' din il-Knisja sabiħa, il-Patri Franz, lilkom il-koll komunità Nisranija li toqgħu hawnhekk fil-Knisja ta' San Massimiliano Kolbe ġewwa Buġibba. Nawguralkom il-koll jiem ta' mistrieħ imma wkoll jiem li blajnuna forsi ta' ftit baħar irradbu qalbna. Grazzi anke jiena wkoll għandi bżonn. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Naslu fit-tmiem il-quddisa tal-lum mill-Knisja ta' San Massimiliano Kolbe fil-Qawra. Din il-Knisja fetħet fl-1965 mill-Franġiskani konventwali biex jieħdu ħsieb il-ħajja spiritwali tan-nies li matul ix-xhur tas-sajf imorru villeġġatura f'Buġibba. Infakrukom li s-sitt volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Xikluna jista' jiġi akkwistat minn fuq il-website knisja.mt/Kelma ta' Ħabib. Grazzi tal-inqattu magħna, nawguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.